Alex Borg, il-membru parlamentari nazzjonalista fl-aħħar jiem aktar żied l-isforzi tiegħu biex joqrob iżjed għat-titlu ta' kap tal-partit ġibet l-attenzjoni tal-Gazzetta llum li fuq l-ewwel faċċata tagħha rrimarkat li fost l-oħrajn irid jieħu lill-Partit Nazzjonalista minn wieħed marbut mal-kampanji kontra l-korruzzjoni għal wieħed populista. Ġie rimarkat li Borg jaf li għandu minn fil-partit u assolutament kontrih, b'referenza għal fer estremista tal-establishment, waqt li konx li hu popolari ma' nies fit-triq u semma kif minkejja l-fatt li m'għandu l-ebda direzzjoni politika singolari u appoġġjat minn sezzjonijiet kbar tal-nazzjonalisti. Minn barra hekk, ingħad kif nies viċin Borg jemmnu li Mezzola mhux se tiġi Malta li ma fattur jagħtih opportunità akbar b'sapport mill-fazzjoni tal-eks kap Adrian Delija li kontra l-politika tal-Aqda Repubblika ta' Robert Aquilina u l-kap tal-Facto Carola Aquilina u dawk li jużaw il-mibeta kontra l-Partit Laburista u l-Laburisti. Fl-analiżi tal-Gazzetta issemma wkoll kif l-opportunitajiet tiegħu biex jitkellem u jesprimi ruħu li wkoll ma jkunux fl-attivitajiet uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista stess, Borg diġà indika li lest ikun differenti minn dawk li qed jiddominaw il-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata. Fost l-oħrajn jinġiebu l-eżempji tal-aħħar ġranet dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment fejn ngħatat id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea u l-miżura tal-Gvern jillimita l-persuni li jżuru l-bajja ta' bejn il-Kmiemen jew il-Blue Lagoon kif inhi magħrufa f'Kemuna. Hawn Borg ma ddejjaqx jesprimi l-opinjoni tiegħu anke meta din kienet differenti minn dik tal-PN li llum tiddeskrivi lil Żagħżugħ Ħawċi bħala persuna b'wiġġ daħkan b'diskors moderat biġmil ta' raġel mara attraenti u appoġġjat minn timżejjer professjonali waqt li qed jimmira l-iktar kariga kruċjali fil-Partit Nazzjonalista.